F'Diċembru li għadda għall-ewwel darba mill-bidu tal-pandemija, il-beħ mill-ħwienet f'pajjiżna kien ogħla minn dak fl-istess xahar ta' sena qabel. Dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. F'Diċembru li għadda il-beħ f'pajjiżna kien 3.3% aktar minn Diċembru tal-2017. Mill-istess statistika tal-Eurostat jirriżulta li fil-bqija taż-żona euro iż-żieda fil-beħ kienet ta' 0.6% biss. Dan ifisser li l-irkupru fil-beħ osservat f'pajjiżna kien kważi 6 darbiet aktar ta' dak li kien hemm f'pajjiżi oħra taż-żona euro. F'Diċembru kien hemm 10 pajjiżi fiż-żona euro fejn il-beħ kien għadu ferm aktar baxx mill-2017. L-ar riżultat kien fi Slovenja fejn il-ħwienet bijaw 13% anqas milli kienu bijaw f'Diċembru 2017. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Robert Abela laqa dawn l-aħħar riżultati li se jwasslu għal prosperità ġdida f'Malta. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-andament tal-beħ f'pajjiżna kien ilu li qaleb il-folja. Fil-fatt eżatt ma tħabbir tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju beda l-irkupru fil-beħ bżieda xahar fuq ix-xahar ta' qabel. Iżda peress li f'Marzu u f'April kien hemm tnaqqis qawwi ta' kważi kwart tal-beħ kollu, bħala medja s-settur tal-beħ dam sa Diċembru ma reġa' għal-livell ta' beħ li kien hemm fl-2017. Il-beħ ta' ikel u xorb għadu anqas milli kien fl-2017, l-istess fejn jidħol beħ ta' fuel. Dan jirrifletti l-fatt li f'pajjiżna m'hawnx l-istess ammont ta' turisti li kien hawn fis-snin passati. B'kuntrast li l-beħ ta' oġġetti oħra jidher li rranka sew u qed jagħmel tajjeb għal dan l-impatt. Il-Gvern spjega li minkejja żieda fil-beħ jidher li l-familji Maltin u Għawċin xorta komplew iżidu d-depożiti tagħhom mal-banek lokali. Sal-aħħar tas-sena d-depożiti tal-familji laħqu rekord ta' 14.3 biljun euro. Dan huwa aktar minn biljun euro mill-ammont ta' depożiti li kien hemm meta bdiet il-pandemija. Ta' min ifakkar li fl-2009 fl-istess perjodu meta pajjiżna kien għaddej minn sfidi ferm anqas qawwija, id-depożiti kienu naqsu b'100 miljun euro. Il-Gvern qal li dan huwa konferma ta' kemm l-għajnuna li qed jagħti l-Gvern qed tagħmel id-differenza u tispjega għalfejn il-livell ta' ottimizmu fost il-familji Maltin u Għawċin huwa fost l-ogħla fl-Ewropa skont l-istħarriġ regolari li tagħmel ta' kull xahar il-Kummissjoni Ewropea.